Id-deċiżjoni tal-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja hija rebħa ċara għas-sistema ġudizzjarja, is-saltna tad dritt u r-reputazzjoni ta' pajjiżna. Dan intqal mill-Ministru għall-Ġustizzja Edward Zammit Lewis u l-kandidat Laburista Andy Ellul waqt konferenza tal-aħbarijiet miċ-Ċentru Nazzjonali Laburista l-għadha tad-deċiżjoni. Il-Ministru Zammit Lewis qal kif din hija rebħa għaċ-ċittadini Maltin għax jafu li fil-qorti qudiemhom hemm ġudikanti li huma indipendenti. Dan hekk kif deċiżjoni tagħha l-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja qalet li l-ħatriet tal-ġudikanti hija konformi mal-liġijiet Ewropej. Il-Ministru Zammit Lewis qal kif kien Gvern Laburista li għamel l-ewwel tibdiliet f'dan il-qasam fl-2016. Hekk kif taħt Gvern Nazzjonalista il-poter kien kollu fidej il-Prim Ministru li jażel lil min irid hu biex iservi fuq il-Bank tal-Ġudikatura. Imxejna r-riforma taħt l-amministrazzjoni Robert Abela, riforma iktar b'saħħitha mill-2016 fejn issa jekk alla jrid rajna f'dawn l-aħħar ukoll għażla terba' mħalfin bi proċess impeccabbli fejn il-politiku, fejn il-gvern, fejn l-eżekuttiv, fejn il-Prim Ministru ma jiffigura f'xejn, m'għandu l-ebda influenza fuq il-proċess. Il-kandidat Laburista Andy Ellul qal kif l-avukati li kien hemm f'din il-kawża kontra l-ġudikatura f'Malta kienu l-esponenti nazzjonalisti Simon Busuttil, Jason Azzopardi u Therese Comodini Kakija. Qal kif lan ta' din il-kawża kienet li twassal biex tikkollassa s-sistema ġudizzjarja ta' pajjiżna. Dr. Ellul innota d-differenza bejn il-Gvern u l-Oppożizzjoni. Għanna situazzjoni fejn għandek oppożizzjoni li hija ida marbuta u limitata fix-xogħol tagħha. Dan jitfa' piż kbir u responsabilità kbira fuq il-Partit Laburista sabiex inkomplu ningvernaw u nkomplu nagħmlu riformi neċessarji f'pajjiżna. U mhux ħaniddejqu inkomplu nagħmlu dawn ir-riformi. Il-kandidat Laburista innota kif il-kap nazzjonalista Bernard Grech sa ġurnata wara d-deċiżjoni għadu siket hekk kif ma jistax jiftaħ ħalqu kontra dawk li tellaħ fil-poter.